Wara xieren ta' snin ta' telqa wiet il-qlejja magħruf aħjar bħala Chadwick Lake se jiġi irriġenerat. Dan il-wiet li jinsab biswit ir-raħal tal-imtarfa u għattini l-akbar passaġġ tal-ilma fil-Gżejjer Maltin. F'dan il-proġett li se jiswa 5 miljun euro se jsir xogħol sensittiv li se jippreserva l-ekoloġija delikata li għandu l-wiet. Fil-fatt dan ix-xogħol jinkludi fih it-tneħħija ta' pjanti u speċi invażivi sabiex terġa' tiġi introdotta u preservata l-veġitazzjoni indiġena tal-widien Maltin. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi spjega kif dan il-proġett se jaħseb ukoll għat-tiswija tal-ġwiebi tal-ilma li jinsabu tul dan il-wiet. Bħalissa dawn il-ġwiebi jinsabu mimlija siġar tal-qasab u ammont kbir ta' ħamrija u terapin li tkaxkru mal-ilma tul is-snin. Permezz ta' din il-ħidma wiet il-qlejja se jkun kapaċi jżomm fih volum ta' 40,000 metru kubu tal-ilma li se jkun jista' jintuża mill-bdiewa. Però minnaħa l-oħra wkoll idu naraw anki l-ilma illi hawnhekk għax huwa proprju l-prinċipju kien tal-qoħ tal-ilma u jżomm l-ilma illi mhux qed jagħmlu dan il-xogħol, però naraw illi issa wara li jiġi riġenerat hawnhekk se jkun hemm ammont volum ta' ilma iktar illi jżomm hawnhekk li jista' jintuża mill-bdiewa, allura indirettament il-bdiewa ma jtelux ilma mill-akwafer, allura qegħdin nippreservaw l-akwafer ukoll. Permezz tal-proġett wieħed se jkun jista' jimxi tul dan il-wiet pittoresk bla ma jikkawża l-ebda ħsara fil-wiet u l-ekoloġija. Il-Ministru Mizzi spjega li dan il-wiet se jibqa' fil-mod naturali tiegħu u għalhekk mhux se jibnew l-ebda strutturi fiż-żona. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aaron Farrugia qal wasal iż-żmien biex niffukaw il-ħidma tal-Gvern fuq aktar spazji miftuħa u wirt kulturali naturali ta' pajjiżna. Allura, ħasa ħarsu qoddim biex bil-fondi Ewropej mhux biss niġġeneraw dan il-post u għara daħħa jsir fi żmien li ġej, imma mbagħad inżommu u mmantnu dan il-post tajjeb għall-familja Maltin Mawċin b'fondi Ewropej li nistgħu nġibu direttament mal-Unjoni Ewropea. Dan il-proġett mistenni jitlesta fi żmien sentejn, madankollu l-livelli tal-ilma u l-istaġun tax-xitwa jista' jtawwal jew iqassar il-proċess minħabba l-fatt li r-riġenerazzjoni trid issir meta l-wiet u l-ġwiebi jkunu vojta. Waqt l-interventi partijiet mill-wiet se jingħalqu għall-pubbliku minħabba raġunijiet ta' saħħa u sigurtà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.